Fil-qalba tar-Raba Tawdex, ċentru li kien iservi bħala l-klinika ewlenija tal-kura primarja ġie renovat biex iservi ta' ċentru għas-servizzi tas-saħħa li fost l-oħra ser jilqa' żewġ kliniċi tal-podjatrija. Il-kap eżekuttiv tal-kura primarja, Karl Farrugia, spjega li din il-berġa ser tkun iffukata fuq il-kura tas-saqajn u ser tieħu aktar minn terz tal-14,000 pazjent awċi illi kull sena jersqu għas-servizzi tal-podjatrija. Hawnhekk fil-podjatrija ħanaraw il-fuq minn 5,000 pazjent fis-sena. U investiment li għamilna flimkien mal-maintenance section tal-Isptar Tawdex illi pressa poħu ġiswi il-Gvern Malti 30,000 euro. Fl-inaugurazzjoni il-Ministru għas-Saħħa Ġoetjena Bela qal li l-bżonn għas-servizz ta' podjatrija kull ma jmur qed jikber u spjega li f'sena il-podjatri awċin jaraw mal-14,000 pazjent. Kompla jgħid li r-relokazzjoni ta' dawn il-kliniċi ħattejjeb is-servizz offrut waqt li toħloq aktar spazju għal servizzi radiografiċi fil-klinika tal-kura primarja fir-Raba Tawdex. Il-Ministru Ġoetjena Bela qal li ċ-ċentru għas-servizzi tas-saħħa fir-Raba Tawdex ser jilħaq għan ieħor apparti dak kliniku. It-tieni għan huwa l-għan regolatorju. Għall-ewwel darba f'Għawdex ħajkun hawn uffiċċju ta' l-OPSA l-awtorità li tirregola s-servizzi tal-anzjani kif ukoll uffiċċju għall-Suprintendenza tas-Saħħa. Il-Ministru għas-Saħħa konkluda li dan iċ-ċentru jorbot mal-ħidma tal-Gvern lejn il-Viżjoni 2050 li tfittex tara li jibqgħu jingħataw servizzi tal-ogħla livell u li jiġu introdotti servizzi ġodda biex pazjenti awċin ikomplu jingħataw il-kura f'Għawdex stess.